Fil-Belt tal-Vatikan il-Papa Franġisku s-Sibt ħatar li 13 il-Kardinal ġdid fosthom lil Da Cauci, l-Eċċellenza tiegħu Mario Grech. Marium Grech, Episcopum Emeritum Gaudiciensem, Segretarium Ġenerali Insino di Episcoporum. Il-Kardinal elett Malti indirizza lil Papa u stess fissem il-Kardinali kollha. Dan il-privileġġ fdat fidejn l-Isqof Grech minħabba l-fatt li fil-25 Ottubru li għadda meta l-Papa ħabbar l-ismijiet tal-Kardinali l-ġodda l-isem ta' Monsinjur Mario Grech kien l-ewwel li semma fil-lista ta' 13 il-Kardinal elett. Il-Papa fetaħ il-konċistorju billi ta' merħba lil kardinali eletti għamel tarba u qara l-Vanġelu minn San Mark 10:32-35. Anki fil-mument tal-ħatra l-Isqof Mario Grech kien l-ewwel wieħed li nħatar uffiċjalment kardinal. Il-Papa qara l-formula tal-ħatra semmihom wieħed u ħabbar dawk li huma msejħa l-ordni presbiterali jew djakonali li se jkunu assenjati lil kull wieħed. Imbagħad il-kardinali wieħed wara l-ieħor għamlu l-professjoni tal-fidi u ħadu l-ġurament. Il-kardinali mbagħad resqu wieħed wara l-ieħor quddiem il-Papa. Il-Papa libishom il-beritta kardinalizzja ħamra u tom iċ-ċurket kardinalizzju. L-użu tal-kulur aħmar huwa simbolu tar-rieda tal-kardinali li għandhom ikunu lesti li jxerdu demmhom mal-Knisja. Kif telaw it-13 il-Papa ħabbar it-titlu jew id-djakonija tal-Knisja f'Ruma li jingħataw. Monsinjur Mario Grech jingħata l-Bażilika Djakonali ta' San Cosma u San Damjan f'Ruma. Tal-bolla tal-ħatra lil kull kardinal tal-paċi u fit-tmiem ingħatat il-missierna. Intant aktar kmien is-Sibt il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech awgura lil Monsinjur Mario Grech. Nawgura minn qalbi lil Dun Mario tinsejjaħlu hekk għaliex huwa l-mod kif huwa jieħu pjaċir u jippreferi li n-nies isejħulu. Però minn dik l-umiltà illum nafu li bħala kardinal f'din il-karika l-ġdida se jkun mhux biss qed ikompli jwettaq il-ħidma pastorali tiegħu, però se jkun qiegħed bla dubju jolli isem Malta, isem il-Gżejjer tagħna, isem l-Awċin, isem il-Maltin. Minn qalbi għal daqstant nawguralek fil-ħidma tiegħek u nawguralek ukoll li f'dak kollu li se tkun qiegħed twettaq tkompli mhux biss tkun ġenwin imma tkun ambaxxatur denju tal-Knisja f'Malta imma wkoll tal-poplu Malti u Awċi kollu. Xerona De Bono għal Net News.